56 huma l-kuntistabli ġodda fil-korp tal-Pulizija, 43 raġel u 13 mara. Dawn gradwaw wara kważi 4 xhur ta' taħriġ taħt it-tmexxija ta' Christine Kutajer u Francis Stepono. Din l-okkażjoni speċjali għal dawn il-Pulizija u l-qraba tagħhom kienet iċċelebrata f'Santirmu, ċerimonja gwidata mill-Ispettur Justin Camilleri, fejn preżenti wkoll kien hemm il-banda tal-Korp tal-Pulizija taħt id-direzzjoni tal-Assistent Kummissarju Anthony Kassar. Uffiċjal tal-Pulizija! Skont il-liġi! Mingħajr biża'! Jew favuri! Ġibda jew ibeda! Hekk Alla jgħinni! Kienu premjati Marija Tabone u Sara Jane Ellul li kisbu l-ogħla marki fi suġġetti akademiċi u prattiċi. Jan Saliba kien premjat bħala rikluta li l-aktar iddistingwa ruħu matul il-kors ta' taħriġ. Moment onur kbir wara 4 xhur rekrutaġġ u 4 xhur li nitalmu naħdmu flimkien bħala skwadra, bħala akademja sħiħa ma' lecturers ma' kulħadd. Nemmnu fil-filosofija li tgħidilna l-mem tagħna, one for all for one. Staqsejnieh kif ħassu li kien premjat l-aqwa fost sħabu. Kelli nistinka ħafna u nistudja ħafna l-eżamijiet, kellna 16 l-eżami għal xiex nistudjaw, inklużi l-eżamijiet fiżiki u l-eżamijiet ta' sparar. U unur kbir li intażilt u li ġejt l-ewwel minn kulħadd. Alla volja li jien nara li kulħadd l-istess, alla volja ġejt l-ewwel ma tagħmellix aħjar minn kulħadd. Aħna kollha ħriġna biex inkunu għar-rank tal-kontistabbli. U unur kbir li ġejt best recruit, imma sħabi u l-kollegi tiegħi kollu huma l-istess livell u jista' jaqdu n-nies daqskemm nista' naqdihom jien. Dan il-moment kien speċjali mhux biss għal Jan, iżda wkoll għall-familja tiegħu. Hija ġurnata ta' sodisfazzjon kbir illi sab id-direzzjoni tiegħu, sab direzzjoni tajba u jista' jagħti is-servizz tiegħu lill-komunità. Jiena llum emozjonajt ruħi ħafna meta rajtu jieħu l-ġurament għax ovvjament huwa xogħol ta' responsabilità. Ħadd gost bl-għażla tiegħu, aħna supportjajnieh meta ħadd deċiżjoni. U kuntenti li għamel din l-għażla u jalla jibqa' sejr il-qudiem u għandu karriera fil-Pulizija wkoll. Indirizzaw li dawk preżenti il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajer u l-Ministru tal-Intern Michael Farrugia. Il-Ministru qal li fix-xhur li ġejjin il-Pulizija se jkollhom uniformi ġdida, dan fil-waqt li stqarr il-kriminalità f'Malta qed tonqos, fatt li żgur jikkuntrasta ma' realtajiet li qed iħossu l-familji f'diversi lokalitajiet. Intant il-Ministru konferma li fil-ġranet li ġejjin se jibda l-Community Policing, inizjattiva li kien ilu xhur jinsisti fuqha il-Partit Nazzjonalista.